Azzopardi meskludix li hemm aktar irbit bejn Ta Gaffarena u il-Partit Nazzjonalista. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ma ċaħax li jista' jkun hemm aktar minn dak li ħareġ sissa dwar Beppe Fenech Adami u ġew saliba. Minkejja dawk it-tajs nassuma li kien hemm. Azzopardi njora mistoqsija dwar kif rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fuq il-bord tal-MEPA kienu vvutaw favur permess li llum il-Partit Nazzjonalista qed jipprova juża biex jattakka l-Gvern. Tant tal-Partit Nazzjonalista fuq il-bord tal-MEPA kien ivvota favur il-permess, u xek? Għalli ma permess. Tal-petrol station. Mela. Gaffar, id-domanda għandha tkun. Għal darboħra njora domanda dwar il-fatt li ma kienitx irrida tal-Partit Nazzjonalista li għal xi żmien żammet il-permess milli joħroġ. Vote Austin Walker li waqqaf mill-permess joħroġ. Kien il-casting vote, punt huwa li ħadd ma jista' jmerih. Din id-darba Azzopardi kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet mingħajr Beppe Fenech Adami li dejjem akkumpanjah meta tkellem fuq Gaffarena. Mistoqsi jidirlux li Beppe Fenech Adami kellu jitkellem dwar il-fatt li kien l-avukat ta' Mark Gaffarena u Hutu, Azzopardi qal li Fenech Adami kien semmih dan il-fatt. Ħaġa li mill-attendenza tagħna fil-konferenzi li indirizza Beppe Fenech Adami nikkonfermaw li m'għamilx. Fil-fatt meta mistoqsija jgħidilna eżattament meta Beppe Fenech Adami konferma li kien l-avukat ta' Gaffarena, Azzopardi ma kienx kapaċi jagħmel dan. Ma niftakarix. Hawnhekk ma nġorx l-arkivi. Minflok Azzopardi prova jagħti l-impressjoni li l-relazzjoni ta' Beppe Fenech Adami ma' Ta Gaffarena mhix rilevanti. Kienx l-avukat tiegħu, kienx il-perit tiegħu, kienx in-notar tiegħu, kienx jafu snin ilu.